Jini ukoll u koll, il-daw koll na u prezenti, timluna bil-koraċ, biex flimkim maħna niċċelebraw l-ikbar festa illi għanna f'dan il-pajis, illi huwa jum Malta Independenti. Jum Malta Independenti illi aħna bħala partijt dejjem organizzajna u se niqpaw n-organizzaw minn kejja il-ċirkostanzi kolla illi naddu Ma bżajniċ niċċelebraw l-indipendenza fl-aktar momenti ta' violenza aħseb wara l-lum kem nista un-komplunit dan il-jum aż Minu l-partit nazjonalista? Il-partit ta' xoll, il-partit ta' liberta il pajjiż il-partit ta' l-Europa. Eja ma' ninsewx li dan il-partit u kol pal-mawellet pal lil-malta' indipendenti wellet u lil l-pajizna fl-Unjoni Ewropea. U għannan nkunu gburin li għadan il-partit li dejem ħaseb xinu aħjar fl-interess ta' pajizna. Jina l-lum nħosni gburi b'dal kandidati kolla li għandi għaw madwari, ridu jieġu nominati oħrajn kolla kons konsistenti, ma nix nistħu għahna, ebda kandidat għal-Parlament Ewropew ma għalinna li sen kunu irrelevanti, ebda kandidat mill-li u ma għalinna tifvutawx iva għalix il-Parlament Ewropew u għabis Parlament illi u għamamul min talibani, ebda kandidat mill lijanna u illu ma illi fil-Parlament Ewropew sen morru nsaħnu s-sidġu u issa u stess et jipponta biex ikun kandidat Kandidat għal partit laburista fil-Parlament Ewropew dan huwa partit kbir u se partit kbir minn kejja telfa li kena fl-axħar elezzjoni. Huwa partit illi jemmen fikom, huwa partit illi biex nġib eżempju ġab f'pajizna ta' id dinjità l pulizija f'Malta. Jinn niftakar darba kontaw ma', ma eks għalleħ fil luviċi kapta dan il partit Guido De Marco, politiku kbir. Dak izmin kim ministru tal-intern, kim ministru tal-intern, u mix jinaw fuq il-fosos propju fil-independenza, u jara poluzija, pajzan, i għataw ma familja tijaw. U taħ dik li aħna najdu laħasla papali, għallu id-postok muxaw, għaxint poluzija, din id-dinjita, il kien jati il-Partit Nazjonalista l-Korb tal-Pulusija u l-lum il-Ministri tal-Gvern jamlu mil-Korb tal-Pulusija Partit Laburista il-missom jistħu iġibu l-Korb tal-Pulusija bħala Partit Laburista u l-Armata da mux sanħallux, mux sanħallu l-Gvern kif il-Vijġi jaddi bromblu minn fuqna għax se jisib lilna illi nifqulu kull meta hemm bżon. Ħa kull meta jkun hemm bżonn għax dawn l-affarijiet mhux se isiru. Dan huwa partit kbir u dal-partit se jerġa' fuq Dal-partit se jerġa' il-partit illi jiġbed leħ il-maġġoranza assoluta tal-poplu Malti U U l-partit ta' Fortunato Mizzi. U għal partit ta' Nerik Mitzi, u għal partit ta' Serugo Mifsut, u għal partit ta' George Borcholovir, Missir Malta indipendenti. u għal partit ta' Edi Fenekadami, Missir Malta fl-Unjoni Ewropea, u Guido da' Marco, il-koordinatur ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, u għal partit ta' Dottor Lorenz Gonzi, il-linselmu l-Umenaw. اللي بالثقة تيهو هلا إيكونوميا بصحيتها هلا الشول الهدي ممالتين هلا تراديسيونييت اللي دا بارتيت واقبيل ودال بارتيت اللو عندو للدكتور سايمن بوزوتيل مش ييهور مش اللي سياتي فيزيوني لدان البايس كيف تاو المشيه تقبلو għanna bżon illi dal-pajis ikollu direzzjoni, ikollu vizjoni, u mandiġ dubju illi l-kap il-ġdittana jekkalla jrit anka fil-mass meeting illi għanna nar is-sibt ġej. ħajerġa ha bħal meċċeja ta' qablu ipoġġi s-sisin illi fuqhom pajjiżna ikollu direzzjoni għax huwa il-Partit Nazzjonalista illi jiggarantixxi l-aħjar direzzjoni u viżjoni għal dan il-pajjiż. Grazzi ħafna u nintaqgħu hekk jrid nar is biħġarna fuq il-fosos tal-Furjana. Grazzi ħafna.